taħt il-gvern issa senna pajjiż l-ewwel nikol u mbagħad il-xismu tlaqqit nexxu naħdu aħna. Kien dan il-kliem li qalinna dan ir-raġel li jinsab bla saqqa fuq rasu u ilu jgħix din ir-realtà kera għal madwar 2 snin u nofs. Flimkien ma' din il-persuna hemm 4 anzjani oħra li xemxu xita qed jgħixu barra fit-triq. F'intervista ma' Net News dan ir-raġel spjegana li bħalissa m'għandu l-ebda dħul għaliex il-gvern ma joffri l-ebda għajnuna meta wieħed ma jkollux indirizz fiss. Hawnhekk huwa spjega li ġieli jagħmlu ġimgħa sħiħa bla ikel u xi drabi jirnexxielhom jieklu meta jgħinu lil xi nies f'xi biċċa xogħol. Biex nippruvaw niklu biċċa ħobs u hekk nippruvaw nagħmlu satej xogħol u hekk nsaqsu n-nies. Barra minn hekk huwa qal li jinsab ferm inkwetat tal-anzjani li hemm miegħu għaliex jibża li xi darba jqum u jsibhom bla ħajja. Dawn in-nies jinsabu f'qagħda mill-aktar dgħajfa hekk kif hu evidenti li dawn in-nies mhumiex qed jieklu biżżejjed u qalilna li l-gvern mhux jagħti każ li dawn jinsabu bla saqa fuq rashom u ma jafux se jiġri minnhom. Għandilu nexxu barra triq għalih każ ta' xejn. Aħna din jiena u għalba t-xjuħ miej, anzjani, Martin u nofsu Ingliżi, dawn jumna m'għandhom xej, għadda tagħna skanjetru, ikkar ta' xej. Apparti minn hekk il-lejl huwa aktar kiefer għaliex il-pulizija jmorru fuqhom wara satejn u jgħidulhom li jridu jiċċaqalqu minn posthom u għalhekk lanqas biss jista' jkollhom lejl ta' misrieħ. Billejn nisimkju tilqod satejn u nixuk il-pulizija, nixu għam dik għajmuk, meta sempju nsabu kriqat bank, nedulek oqt imxi lejn kollu. Daw xjuħa u miej. Daw laqqasni fil-kun imxu. Din hija r-realtà li qed jaffaċċjaw numru ta' persuni f'pajjiżna illi spiċċaw bla dħul jgħixu f'ambjent abbandunat b'detriment kbir għal saħħithom. L-aħħar statistika maħruġa mill-NSO turi li f'Malta bħalissa xejn anqas minn 100,000 li m'għandhomx dħul diċenti u li jinsabu f'riskju ta' esklużjoni soċjali.